In-nefqa soċjali tal-Gvern żdiedet b'aktar minn 63 miljun euro fl-ewwel 3 kwarti ta' din is-sena. Dan ħareġ minn informazzjoni mogħtija mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Bejn Jannar u Settembru li għadda n-nefqa f'benefiċċji tas-Sigurtà Soċjali laħqet 816 miljun u 200 elf euro. Dan ifisser żieda ta' 8.4% fuq l-istess perjodu is-sena l-oħra. In-nefqa fuq il-benefiċċji kontributorji ammontata għal 670 miljun u 500 elf euro. 14 miljun u nofs euro minn din is-somma marret għal benefiċċji marbuta mal-imxija. In-nefqa fuq benefiċċji kontributorji żdiedet bi kważi 10%. Żidiet oħra fin-nefqa ta' benefiċċji kontributorji ġew innotati fil-pensjonijiet tal-irtirar u dawk tar-romol. In-nefqa tal-Gvern f'benefiċċji mhux kontributorji fl-ewwel 9 xhur tas-sena laħqet il-145 miljun u 600 elf euro, żieda ta' 2.7% fuq l-ewwel 9 xhur tas-sena l-oħra. L-għotja għal persuni b'diżabilità kienet l-aktar waħda li rat żieda fejn żdiedet bi kważi 2 miljun euro. Kien hemm żieda wkoll fl-in-work benefit li ammontat għal miljun u 200 elf euro aktar mis-sena l-oħra. Il-Children's Allowance kien l-aktar benefiċċju li gawdew minnu n-nies bi ftit aktar minn 44,400 familja gawdew minn dan il-benefiċċju. L-NSO innota wkoll li fit-tielet kwarta din is-sena in-nefqa fil-benefiċċji soċjali kienet kważi 20 miljun euro iżjed mit-tielet kwart tas-sena l-oħra. Bejn Lulju u Settembru li għadda n-nefqa fil-benefiċċji soċjali kienet iżjed minn kwart ta' biljun euro.